Ħareġ fil-pubbliku filmat ġdid li juri angolu differenti tal-famuża aggressjoni li seħħet fuq żewġ uffiċjali tal-Pulizija fil-Ħamrun, filmat li ċirkola online bħal laħħa ta' berqa u li juri dak li ġibdet waħda mill-bodycams li intweriet fil-qorti. Il-filmat għandu 25 sekonda bla audio u s-sound jibda minn dan il-punt. Kellimni jewri li bħal nies. Mhux bħal nies nitkellem. Għandek liċenzja? Il-bodycam hija tal-kuntistabli Clive Malija u fil-filmati jidhru l-aħwa Elton u Kurt Borch. Għal-ħin twil il-filmat stess juri li s-sitwazzjoni kienet taħt kontroll. Bil-kuntistabli jinstema' darbtejn jgħid lil wieħed mill-aħwa kemm int avukat tajjeb. L-istess pulizija jinstema' jgħid lill-aħwa biex ma jmissuhx wara li dawn kif ordnalhom hu fetħulu l-bagol tal-karozza li kienet ipparkjata ħażin fi strada rjali. Imbagħad l-aħwa u mara li kienet preżenti jinstemaw jgħidu lill-kuntistabli li hemm 3 persuni xhieda għal mod kif kienu qed jiġu mitkellma. Hawn in-nies involuti spiċċaw fl-idejn u l-filmat jieqaf ħesrem. Dwar dan il-każ għaddejjin proċeduri fil-qorti.